Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Eżatt battuni, kont se nikol xi ħaġa xisu qabadni l-ġuħ. Allura intom, ejdu li naqra, meta jaqbadkom il-ġuħ? X'tieklu? Forsi xi tuffiħa? Jew xi biċċa ħobs? Qed fakruni f'xi ħaġa interessanti. Id-dinosawri, dawk il-ħlejja enormi, tgħid x'kienu jieklu? Ma naħsibx li dan se jiġbab xi tuffiħa u x'veru. U żgur li le. Ara, bħall-annimali tal-lum kien hemm żewġ tipi prinċipali ta' dinosawri. Kien hemm dawk li jieklu l-pjanti, wera, il-frott u l-fjuri, u dawk insejħulhom erbivori. Erbivori. Naqra komplikata ftit dil-kelma ux. Imma ejja nerġa' ngħidwa flimkien. Erbivori. Xi ħadd erbivoru jiġifieri xi ħadd li jiekol ħaxix biss. Imma mbagħad kien hemm dawk li kienu jieklu il-laħam. Dawn jissejħu karnivori. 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 Karnivori huma annimali li jieklu il-laħam. Imma, allura dawn erbivori u karnivori, kif nistgħu narfuhom minn xulxin? Ara ħanejdilkom. Minn smienhom, rajt kemm nafux? Wasal il-ħin li l-ħbib tagħna jitrejqu naqra. Baba ippreparat snack bnina l kulħadd. Imma tetu llum qed jippretendi li hu T-Rex u għandu ġuħ kbir. Qed jagħmel roar u jipprova jikdem tuffiħa sħiħa f'daqqa. Attent tetu, snienek mhumiex kbar daqs ta' T-Rex. Baba għandha idea għal logħob divertenti. Għandha żewġ ċriki, wieħed aħdar bħal weraq u l-ħaxix u wieħed aħmar bħal laħam. Għandha wkoll xi stampi ta' dinosawri. Il-logħba hi li jaqtaw x'kien jiekol kull dinosawru. Iċ-ċirku l-aħdar huwa għall-erbivori li jieklu l-ħaxix. Iċ-ċirku l-aħmar huwa għall-karnivori li jieklu l-laħam. L-ewwel dinosawru huwa it-Tyrannosaurus Rex. B'dawk is-snin kbar u jaqtaw, x'taħsbu li kien jiekol? Il-ħaxix jew il-laħam? Ġiġi jafa tweġiba? Ġiġi ipoġġi lit-T-Rex fiċ-ċirku aħmar. Proset Ġiġi! It-T-Rex kien karnivoru, jiġifieri kien jiekol il-laħam. Issa stampa oħra. Dan huwa Stegosaurus, b'dawk qishom weraq kbar fuq daru. Tetu qed iħares lejh b'attenzjoni. Qed jinnota li rasu hija żgħira ħafna u ħalqu qisu munqar. Mhux tajjeb biex jiekol il-laħam? Tetu jaħseb li kien jiekol il-pjanti. U għandu raġun. Poġġa l-istampa fiċ-ċirku l-aħdar. Id-dinosawri li kienu jieklu l-pjanti jissejħu erbivori. Issa jmiss it-Triceratops. Ġiġi ħares lejn il-qrun kbir tiegħu. Imma mbagħad jara ħalqu. Jidher b'saħħtu biex jaqta' l-weraq u l-frieej. Iva ta' fiċ-ċirku l-aħdar huwa erbivoru. U l-aħħar wieħed il-Velociraptor. Tetu jara dwifer kbar u puntati. Dak żgur ma kienx jużah biex jaqta' l-ħass. Poġġih fiċ-ċirku l-aħmar.
Dan id-dinożawru huwa karnivoru. Fessudusauru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Iridek taf suftanniqa kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jilab ma' sħabu logħba ballun, jitajjar tajra f'ġurnata riħ. Jħobb ipinġi ħafna affarijiet sbieħ. Fessudusauru u dinosawru li jħobb jistudja jew jaqra ktieb. Jħobb xi mixja tul il-kampanja jaqbes u jiġri bla ebda ħsieb. Jħobb igawdi xi sija baħar jew xi ġurnata jilab mal-ħbieb. Fessudusauru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Iridek taf suftanniqa kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jħobb jixxemmeġ ġranet kesħin, jisma' l-asafar jannu ħenjin, xi logħba noli sabiex jgħaddi l-ħin. Fessudusauru u dinosawru li jħobb igawdi ħafna affarijiet. Jħobb xi logħba fuq il-kompjuter, jħobb jivvinta ħafna ġajdiet. Jħobb jiskopri affarijiet ġodda iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Xi ġmiel ta' dinja ta' dinosawri u ġvera. Ejja nerġgħu insemmu ftit dinosawri, tridux. Kbir ħafna, snin u twalu jaqtaw bħal sikkina, it-Tyrannosaurus Rex. Żgħir, jaġġel ħafna bid-dwiefer twalu jqattaw, il-Velociraptor. Kbir, rasu żgħira u f'ħafna forom fuq daru kien jiekol il-weraq u l-pjanti Stegosaurus. U dan, kbir bitlet rejjen ħalqu isu minqar biex iqatta l-pjanti Triceratops. U issa ħansemmilkom wieħed tal-aħħar. Dan kien dinosawru ġigantesk, bon u twil ħafna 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 biex jilħaq l-weraq fis-siġarolin. Dan jismu Brachiosaurus. Narakom għal-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.